25 ta' April, San Mark Evanġelista għex fl-ewwel seklu. San Mark aktarx li kien it-tifel ta' Marija, dik il-mara armla prominenti fil-komunità Nisranija ta' Ġerusalemm li kienet iżżomm laqgħat tal-insara fid-dar tagħha u li San Pietru meta ġie meħlus mill-ħabs mar dritt għandha, dan insibuh Fatti kapitlu 12 vers 13. Probabbilment San Mark ġie mammet minn San Pietru stess. Meta San Pawl u San Barnaba li kien kuġin ta' Mark ġew Ġerusalemm bil-karità li kienu ġabru minn Antiokkja, Mark issieħeb magħhom u mar magħhom fl-ewwel vjaġġ missjonarju ta' San Pawl. Iżda għal xi raġuni meta kienu f'Perge tal-Panfilja telaqhom u rritorna Ġerusalemm. Atti kapitlu 13 vers 13. Minħabba f'hekk San Pawl ma rridx lil Mark jakkompanjah fit-tieni vjaġġ tiegħu u floku ħalil Silas. Fuq hekk San Barnaba ma marx ma' San Pawl, iżda flimkien ma' Mark mar Ċipru art welidu. Imma ftit żmien wara Mark u Pawlu rranġaw id-differenzi ta' bejniethom u saru ħbieb. Għal-ħabta tas-sena 60 lil Mark insibuh Ruma ma' dan l-Apostlu kbir u kien qed jaħseb biex irritorna fil-knejjes tal-Asja żgħira fejn kien diġà sar magħruf ħafna għal ħidmiet apostoliċi tiegħu. Minn Ruma x'aktarx li mar Kolossi fl-Asja żgħira, dan nafuh mill-ittra ta' San Pawl il-Kolossin fejn talabhom jagħtuh merħba. Kolossin kapitlu 4 vers 10. Meta San Mark reġa' mar Ruma, ħadem ma' San Pietru. Jidher li San Mark xandar l-Evanġelju wkoll f'Akwila, fit-tarf tat-tramuntana tal-Adriatiku. Minn hemm telaq lejn l-Eġittu u jingħad li hu kien l-ewwel isqof tal-Ixandra. Mar Efesu, dan nafuh mill-ittra ta' San Pawl lil San Timotju fejn talbu iġib lil Mark miegħu. It-tieni ittra ta' Timotju kapitlu 4 vers 11. Fis-sena 61 San Pawl kiteb lil Timotju f'Efesu u talbu li jieħu miegħu lil Marku f'Ruma. F'Ruma bejn is-snin 60 u 70 wara Kristu San Mark kiteb l-Evanġelju tiegħu li hu ġabar mit-tagħlim ta' San Pietru li tiegħu jidher li kien jagħmilha ta' segretarju u interpretu. Ikitba għal pagani konvertiti. San Pietru jissejjaħ lil Marku ibni. Dan it-titlu ma jfissirx bil-fors li kien għamdu hu, jista' jkun titlu ta' mħabba lejn wieħed li għal bosta snin kien miegħu u bin ħabiba antika tiegħu. L-Evanġelju tiegħu hu l-iqsar u l-eqdem mill-4 Evanġelji li għandna u l-iqsar Vanġelu u kitbu bil-Grek għax aktarx li kien għal ġentili konvertiti ta' Ruma. Ħafna minn dak li kiteb sar jafu mingħand San Pietru li kien issejjaħlu ibni. L-jum bil-ġwienaħ hu s-simbolu tal-Vanġelu tiegħu għax fih iddeskriva lil San Ġwan Battista bħala vuċi tajjat fid-deżert, vuċi tal-jun u l-ġwienaħ għax Eżekjel kien ra viżjoni ta' 4 annimali bil-ġwienaħ. Tradizzjoni tgħid li aktarx San Mark miet martri fl-Ixandra. San Mark hu l-patrun ta' Venezja u l-qaddis protettur ukoll tan-Nutara. Illum hu kważi ċert li dak iż-żagħżugħ li ħarab qarwien mill-Ġetsemani meta arrestaw lil Ġesu li hu jsemmi fil-Vanġelu tiegħu kien hu nnifsu. San Mark kiteb l-Evanġelju tiegħu ġewwa Ruma fi żmien il-persekuzzjoni li l-Imperatur Daruni għamel kontra l-insara. Din il-persekuzzjoni bdiet fis-sena 664 u San Pietru kien wieħed minn tal-ewwel li ħal martirju. Wara l-mewt ta' Pietru, Alla għanqal lil Marku biex jikteb l-Evanġelju, mhux biex sempliċement jirrakkonta l-ħajja ta' Ġesu fuq din l-art, imma biex jagħmel kuraġġ lill-insara ħalli jkunu lesti jagħtu ħajjithom għalih jekk Alla jitlob minnhom dan is-sagrifiċċju. Għalhekk Marku qatt jaħseb biex jara x'se jagħżel minn dak kollu li kien tgħallem fuq Ġesu.
u fehem li kellu jinsisti fuq żewġ veritajiet, jiġifieri li Ġesu huwa tassew Alla u li Ġesu kien tassew il-Messija. Messija li bata għal fidwa tagħna. Hekk in-Nisrani ikun aktar lest li jmut għal Ġesu meta jifhem li Ġesu innifsu l-istess Alla li sar bniedem kien miet għalih. L-ktieb tiegħu Marku sejjaħlu bidu tal-Evanġelju ta' Ġesu Messija bin Alla, Mark kapitlu 1 vers 1. Il-kelma Evanġelju tfisser aħbar tajba u tassew ma hemmx aħbar isbaħ minn dik li tgħidilna li Alla l-Missier tant ħabna li batilna lill-Ibnu fostna biex ikun is-Salvatur tagħna. Imma qabel il-kelma Evanġelju, Marku kiteb il-kelma bidu biex jgħidilna mhux biżżejjed li taqraw u tistudjaw il-ktieb tiegħi, il-qari ta' dan il-ktieb u biss il-bidu. Wara li taqrawh jeħtieġ li tgħixuh biex tkunu tistgħu tgawdu il-frott tal-fidwa li ġabilna Ġesu. Mark wettaq f'ħajtu dak li kull Nisrani huwa msejjaħ li jagħmel, jipproklama lin-nies kollha l-aħbar it-tajba tal-Vanġelu li hu s-sors tas-salvazzjoni. Dan Marku għamlu b'mod partikolari bil-kidba. Oħrajn jistgħu jipproklamaw l-aħbar it-tajba permezz tal-mużika, tad-drama, tal-poeżija, jew billi jgħallmu lit-tfal madwar il-mejda tal-familja. U int, kemm qed tiddedika ħin biex tiskopri minu Ġesu u kif iridna ngħixu billi taqra l-Vanġeli? Qed tagħmel ħiltek kollha biex ixxandar lil Kristu bil-kliem u b'mod speċjali bil-mod kif tgħix it-tagħlim tiegħu u tal-Knisja imwaqfa minnu? Kemm inti lest jew lesta li tieħu riski biex tgħix ta' xhud vera ta' Kristu, anki meta jkollok tħabbat wiċċek ma' kull xorta ta' kuntrarju? Talba mill-liturġija tas-Sijat. O Alla, inti mlejt bġieħ kbir lill-Evanġelista tiegħek San Mark billi tajtu l-grazzja li jxandar l-Evanġelju. Għamel li nfittxu triq li hu għallimna biex nimxu bil-fedeltà wara ibnek. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.